Ir-residenti ta' Valencia għadhom qed jippruvaw jirkupraw mill-arar tal-ġimgħa li għaddiet li għamel ħerba sħiħa f'diversi nħawi u ħalla aktar minn 200 persuna mejta. Familja Maltija li tgħix f'Valencia s'issa rnexxilha tevita l-ar tad-diżastru minħabba li dara tinsab fit-Tramuntana, iżda din is-saba sewda tinsab imdendla fuq rashom ukoll. Is-sentiment huwa diffiċli, huwa pesanti u ta' dwejja għaliex ma' kull min titkellem, ħafna nies għadhom qed jistennew aħbar ta' nies li ħarġu dakinhar filgħodu li għadhom ma semgħux dwarhom, oħrajn għandhom danni, oħrajn spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Caroline Moriscato tispjega kif ħafna mis-servizzi fir-reġjun mhumiex qed jaħdmu u l-periklu għadu m'għaddiex għal kollox. Dalgħodu erġajna qomna on red alert, ħafna skejjel għadhom magħluqin u tfal ħafna minnhom għadhom id-dar. Nittamaw illi s-sitwazzjoni terġa' tirritorna ftit għan-normal għalkemm nafu li sejħu ħafna żmien. F'dawn il-mumenti diffiċli, il-komunità ta' Valencia u anki ħafna volontira minn inħawi oħra fi Spanja ingħaqdu biex jgħinu b'kull mod li jistgħu. Min xammar il-kmiem u niżel fit-toroq, min għamel xirijiet tal-ikel u min offra s-servizzi tiegħu. Is-solidarjetà u l-għajnuna tal-komunità hija inkredibbli u jekk kulħadd jibqa' fuq dan ħanejtek with this vibe setejn ħafna biex nerġaw nirritornaw għal kif konna qabel. Xhieda ta' din is-solidarjetà deret propju f'waħda mit-toroq ta' Pajporta meta għexxieren ta' residenti u volontira li kienu qed inatfu l-ħerba tal-arar waqfu ftit mix-xogħol biex f'mument emozjonanti ikantaw l-innu tar-reġjun li beda jindaq mill-gallerija ta' wieħed mir-residenti tat-triq.